Aħna il-Maltin l-Arċin gburin ħafna bil-rakkont fil-kapitlu 28 tal-Atti tal-Apostli li jirrakkonta l-miġġija ta' San Pawl fostna. San Luqa jgħid li il-Maltin laqgħu lill-Apostlu missierna u l-sħabu biħlewa li ma bħala. Nistgħu ngħidu tassew li l-laqa tagħna mal-Apostlu kienet laqa sabiħa mimlija imħabba u ħbiberija bejn il-bnedmin u din il-laqa laqqatna mal-ħnina ta' Alla. Fl-istorja ta' ħajjitna din il-laqa mal-ħnina ta' Alla issir tassew importanti. Il-messaġġ tal-Evanġelju huwa li laqqana ma' Alla għani fil-ħnina. Din il-ħnina li aħna nilqgħu mingħand Alla hija wkoll impenn biex il-ħnina li rċivejna b'xejn nuruha wkoll batti konkreti bejnietna u ma' xulxin. Iż-żjara tal-Papa fostna hija żjara ta' raj li huwa wkoll apostlu tal-ħnina ta' Alla. L-istedina tal-preżenza tal-Papa fostna li aħna nimpenjaw ruħna biex il-ħnina li rċivejna bil-miġġja tal-Apostlu missierna fostna inkunu nistgħu ngħixuha u nħadmuha bejnietna, fostna u maħutna fil-bżonn. Ġesu wara kollox huwa dak li wassal il-ħnina tal-missier fostna. F'ħajtu dejjem laqa lil min kellu bżonn il-ħnina minn fuq is-salib ħenn għal kull wieħed waħda minna. Ir-rakkonti li tagħna fuq il-missier ta' smewwiet huma rakkonti li juru l-ħnina ta' Alla lina. Kemm tkun ħaġa sabiħa li f'dawn il-jiem fejn aħna jista' jkun inkunu medijin f'affarijiet oħra, insibu ħin biex nieqfu u nożżu il-kelma ta' ħnina li ġabilna l-Apostlu missierna u li fiha jixtieq jikkonfermana il-Papa Franġisku.